Is-salm li qrajna aktar qabel, Salm 23, huwa salm ta' ferħ. Għalkemm nassoċjaw ħajduli intom mal-funerali u anke l-għanja tiegħu jew pjuttost, ma fil-verità huwa salm għanja ta' ċelebrazzjoni ta' David, il-mulej ir-raj tiegħi. Xejn ma jonqosni. Jekk għandi lil-mulej bħala ir-raj, x'għandi bżonn iktar fil-ħajja? U dan nistgħu ngħiduh jiena u inti u dawk kollha li nemmnu fi Kristu. Jekk il-mulej huwa r-raj tagħna, aħna ma jonqosna assolutament xejn. Ma nafx kemm David dak iż-żmien qabel il-miġja ta' Ġesu kien japprezza x'kellu jgħaddi r-raj biex jagħtih il-barkiet kotrana li huwa jelenka fis-salm. Aħna li qegħdin ngħixu f'din il-parti fuq din in-naħa tas-salib u li nafu x'kellu jgħaddi r-raj it-tajjeb għalina għandu mnejn napprezzaw iktar minn David. Il-prezz, tbatija l-ħlas li Kristu kellu iġarrab għalina. Il-mulej r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. U imidni f'merati ħadru għal David, imma l-Kristu imtett fuq salib biex isalbuh miegħu. Ħdejn il-mijiet ta' serħan imexxini, imma Kristu fuq is-salib għajjad għandi l-ħaġġ. U jaħyi lir-ruħi, imma Kristu offra lir-ruħu fil-mewt. Fil-modijiet tas-sewwa imexxini minħabba ismu, imma l-Kristu tabba bil-ħażen tagħna l-koll. Iva l-kemm nimxi f'wiet ta' delli l-mewt, jgħid David, ma nibża minn ebda ħsara, imma l-Kristu f'Ġetsemani beda jitbeżza u jiddejjaq wisq u fi kliemu stess ruħi hi imdejqa wisq għall-mewt. Ir-raġuni li ma jibżax David kienet għax int miegħi qallu. Imma fuq is-salib Kristu għajjad Eli, Eli, lama sabaktani. Ifarġuni l-ħatar u l-asluċ tiegħek. Imma l-Kristu il-mulej Alla oġbu jisħaq lill-ibnu. Mejda tħejja li quddiem l-edewwa tiegħi. Imma għall-edewwa ta' Kristu il-missier skont lan etern tiegħu u kien moti f'idejn l-edewwa tiegħu. Rasi titlikli biż-żejt, jgħid David, imma ras Kristu kienet imlibsa b'kuruna tax-xewk. Ifulli l-kalċi tiegħi espressjoni ta' ferħ, imma l-kalċi ta' Kristu kien mimli bil-korla u l-għadab talla minħabba dnubietna u Kristu xorbu sal-aħħar qatra. U meta allura ma' David aħna nistgħu ngħidu tassew it-tjieba u l-ħniena jiġu rajja il-jiem kollha ta' ħajti u jien nagħmar f'dar il-mulej għal dejjem ejja ma ninsewx kemm ir-raj tajjeb bata u miet biex aħna ikollna dawn il-barkiet kotrana għalina.